Qabel wasal Labex, il-kelma kienet tiġġerra ma' kullimkien li kulħadd kellu jidħol lura f'daru qabel jaqgħad l-amm. B'dal mod kienet qed tittieħed prekawzjoni kontra xi attakk li setgħu jagħmlu l-Ingliżi fuq id-dimostranti fid-dlam. Id-direttiva ngħatat mill-Perit Mintov li saq tista' tgħid ma' Malta kollha sabiex jiżgura ruħu li kienet qiegħda titwettaq. Mintov ċempel ukoll fil-kwartier ġenerali tal-General Workers Union biex minn hemm ukoll tingħadda l-kelma lill-attivisti tal-Union kullimkien. Għax minkejja l-firxa tal-protesta ma' Malta kollha, fl-istrajk nazzjonali ħadd ma weġġa serjament. Ma kien hemm l-ebda mwiet. Bil-maqlub ta' x'kien ġara fis-7 ta' Ġunju 1919, id-dimostrazzjonijiet ta' protesta li għamlu l-ħaddiema Maltin din id-darba kienu maħsuba u organizzati b'mod li ma ħallewx lil ħaddiema jispiċċaw jilqgħu il-balal f'sidrhom bla ebda protezzjoni. Xorta waħda iżda kienet ingħatat wirja mill-aktar qawwija ta' kemm kellu saħħa fil-pajjiż il-Moviment Malti għall-Ħelsien. Ma kullumkien kien hemm barikati mtellajn biex iwaqfu l-karozzi tal-linja. Uffiċċji u ħwienet kienu baqgħu magħluqa. Għal-jum sieħ il-moviment tal-ħaddiema kien igverna kif dejjem qal li jista' jagħmel mit-toroq u l-pjazzezz. Il-Gvern Ingliż fehem mill-ewwel l-isfida li kienet tqanqlet qudiemu u l-unika tweġiba tiegħu għaliha kienet li jniedi operazzjoni ta' terrur biex jintimida lil ħaddiema. Sa mill-għada tal-istrajk nazzjonali, il-pulizija bdiet tarresta lil dawk li ħadu sehem. Bdew jitresqu l-qorti akkużati li ħadu sehem f'Irvell li intimidaw lil ħaddiema l-oħra biex ma jħalluhomx jidħlu għax-xogħol u li attakkaw għas karozzi tal-linja. Tas-6 ta' Mejju kienu ittellaw 49 każ quddiem il-qorti. Sa 19 ta' Mejju kienu ittellaw 73 każ quddiem il-qorti. Il-biċċa kbira mill-akkużati kienu żgħażagħ fosthom tifel ta' 13-il sena. Il-biċċa kbira minnhom qatt ma kienu messewdi frehom mal-pulizija. Xorta waħda iżda ġew ittrattati qishom kienu l-akbar kriminali u ma natawx il-libertà proviżorja. Il-maġistrati li trattaw il-każi imxew bl-akbar severità mad-dimostranti mtellajn qudiemhom, tneħħi xi eċċezzjoni jew tnejn. Il-maġistrati ċaħdu argument tad-difiża li l-gvern tal-ACOC ma kienx kostituzzjonali u għalhekk il-każi kollha kienu nulli. L-eżekuttiv tal-Partit tal-Ħaddiema iltaqa' l-għada tal-istrajk nazzjonali u ħata l-grupp ta' 3 avukati biex jgħinu lid-dimostranti li kienu qed jiġu mixlija. F'ħafna mill-każi, it-trattament tant kien ikun aħrax li meta tinqata' s-sentenza kien jinstab li diġà l-akkużat kien għadda żmien fil-ħabs aktar milli kien qed jiġi kkundannat għalih. Biex ikomplu jżidu d-doża ta' intimidazzjoni, fl-aħħar nofs ta' Mejju, il-pulizija arrestaw aktar minn 100 persuna u xliethom bl-irvelliet ta' 28 ta' April. Il-pulizija arrestat l-ex Ministru Agata Barbara. Arrestat ukoll lil Patrick Holland, dak iż-żmien President taċ-Ċentru Laburista tal-Belt.
Arrestat lil Censu Esposito, uffiċjal tal-General Workers Union, lil Carmenu Buħaġar u Joseph Grek u Joseph C. Saliba, arrestat ukoll Jerry Zamit, uffiċjal tal-Partit Laburista. Ma' dawn ġew arrestati ħafna żgħażagħ oħra. Fost dawn kien hemm Joseph Sejsun ta' 23 sena, 15 ġurnata ħabs. Manuel Ebejjer, 18 sena, 4 xhur ħabs. Giuseppe Gallia, 21 sena, 32 ġurnata ħabs. Joseph Swain, 38 sena, 32 ġurnata ħabs. George Fiorini, 17 sena, 20 ġurnata ħabs. Carmelo De Manuele, 37 sena, 12 ġurnata ħabs. Fortunato De Giorgio, 17 sena, xarejn ħabs. Charles Rodo, 20 sena, 5 xhur ħabs. Carmelo Seikel, 27 sena, 55 ġurnata ħabs. Tony Gallia, 22 sena, xarejn ħabs. Giorgio Zoppardi, 19 sena, xarejn ħabs. Spiro Zammit, 19 sena, 3 xhur ħabs. Fredu Kurmi, 17 sena, 12 ġurnata ħabs. Jimmy Mullen, 19 sena, 6 xhur ħabs. Tony Spiteri, 21 sena, 40 ġurnata ħabs. Fredu Delija, 16 sena, 7 tim ħabs. George Piscopo, 22 sena, 40 ġurnata ħabs. Gejtu Aġuż, 32 sena, xarejn ħabs. Fredu Pizzani, 18 sena, 40 ġurnata ħabs. Victor Toma, 18 sena, 6 xhur ħabs. Gianni Grima, 18 sena, 5 tiem ħabs. Fredu Gallia, 18 sena, 6 xhur ħabs. Fredu Grek, 22 sena, 55 ġurnata ħabs. Giuseppe Paċ, 46 sena, jumejn ħabs. Gianni Pappalardo, 18 sena, xarejn u nofs ħabs. Gianni Grek, 20 sena, 40 ġurnata ħabs.
Il-Gvern tal-ACOG ħareġ liġijiet ta' emerġenza fejn żied il-pieni għall akkużi ta' reati li għandhom x'jaqsmu Marvell. Ħareġ sejħa għal żieda fil-korp tal-Pulizija. Lejlit l-ewwel ta' Mejju iddikjara stat ta' emerġenza fil-pajjiż. Quddiem dawn il-miżuri kollha ta' repressjoni, il-Moviment Nazzjonali għal Ħelsien baqa' sod, avolja kellu wkoll problema biex wassal il-messaġġ tiegħu minħabba li ir-Rediffusion u l-gazzetti ta' Strickland kienu mimlija bi propaganda anti-laburista. L-għada tal-istrajk nazzjonali, l-Arċisqof Gonzi ħareġ jikkundanna il-vjolenza. Fl-ewwel ta' Mejju tal-1958, il-Partit Laburista insista li ssir ċelebrazzjoni kbira fil-ground tal-Istadium il-Gżira, li fiha tkellem fost oħrajn il-Perit Mintoff. Mintoff qal li hemm bżonn nippreparaw għal dik il-ġurnata meta l-Ingliżi ma jkollhomx verament bżonn ta' Malta. Aħna ma nobodu lil ħadd. Il-ġlida tagħna hija biss kontra l-Gvern Ingliż u mhux kontra l-poplu tal-Ingilterra. Il-Perit Mintoff kiteb fil-5 ta' Mejju 1958. L-iskop tiegħi hu li nuri lil poplu Malti kemm għandna dejjem noqogħdu attenti biex inħarsu d-drittijiet tagħna. Matul 3 snin fil-ħakma aħna qatt ma nqasna li niġġieldu sabiex inkunu nistgħu niggvernaw lil nafusna mingħajr intħil tal-barrani. U hekk inkomplu nagħmlu fis-snin li ġejjin. Jekk irnexxilniex jew le, jiddependi mis-sagrifiċċji li aħna lesti li nagħmlu. Iżda aħna żguri minn ħaġa waħda, il-libertà qatt ma joffru ilek bli marfa. Il-libertà bil-ġlied trid tintreba'.